Nerġgħu nilqgħukom għal episodju ieħor nitkellmu fuq ġeopolitika miegħi Dr. Rudolf Fragonesi. Id-darba l-oħra tkellimna ftit fuq id-demokrazija u xiġifieri li jkollok pajjiż demokratiku. Illum nixtieq li nellaboraw naqra fuq il-poteri tal-organi tal-Istat u forsi wkoll nidħlu fil-poteri kif huma mqasma bejn iċ-ċittadin u l-Istat. Iva. Mela, prinċipalment, hemm żewġ tliet poteri li ngħidu governattivi li huma il-Parlament f'kull pajjiż din nitkellmu mhux Malta biss, għalhekk ġeopolitika internazzjonali u kostituzzjonali. Mela l-Parlament jgħaddi liġijiet. Il-Gvern imexxi day to day, jiġifieri imexxi u jwetta il-politika skont il-programm elettorali tiegħu, imma għandu inizjattiva li jista' jintroduċi liġijiet fil-Parlament, imma jridu jgħaddu dejjem il-Parlament. U mhux il-Gvern biss jista' jgħaddi liġijiet, jista' jkun hemm anki inizjattiva minn membri tal-Parlament anki minn naħa l-oħra, ġifieri jekk jaħsbu illi ikollhom il-maġġoranza biex jgħaddu liġi, ġifieri dik hija funzjoni dejjem tal-Parlament. Mbagħad hemm il-qrati li jinterpretaw dawk il-liġijiet, mela mhux ma jkunx biżżejjed inti ikollok il-liġijiet, iridu jiġu mbagħad eventwalment interpretati. Jekk ma jaqblux nejn in-nies jew iċ-ċittadin mal-istat, u mbagħad il-funzjoni hija tal-qrati biex jiddeċidu kif ħajinterpretaw dawk il-liġijiet. L-importanti fid-demokrazija, għall-fini tad-demokrazija, illi jkun hemm dan il-bilanċ ta' poter. Kif dejjem irid ikun meta biex inti tipprova tlaħħaq stat demokratiku, stat li huwa ġust, illi jkollok daqsxejn bilanċ, għax inkella jkun hemm l-abbuż. In harmony kif jgħid l-Ingliż. In harmony, eżatt, għax inti ħatiftaħ il-bib għall-abbuż jekk il-poter ikun kollu jew f'organu wieħed jew f'persuna waħda. Dak li jissejjaħ totalitarianizmu bl-Ingliż. Jiġifieri total power fidejn jew persuna waħda jew organu wieħed. Dak assolutament inaċċettabbli. Mela dak huwa l-ewwel punt. Issa, kif qegħdin jaħdmu bejniethom? Sfortunatament ħafna drabi ikun hemm ħafna kontroll mill-Gvern anki fil-Parlament. Għax jekk inti tieħu il-każ pereżempju ta' Malta, aħna imxejna fuq il-mudell Ingliż, dak li jistieħab bl-Ingliż the Westminster Model. Fil-Kostituzzjoni tagħna jgħid illi il-Gvern ikollu il-maġġoranza fil-Parlament li mbagħad jiggverna, mentri pereżempju fil-każ tal-Istati Uniti ikun hemm elezzjoni direttament tal-President li mbagħad il-President iqabbad jażel il-membri tiegħu tal-Gvern huma jiggvernaw. Jiġifieri dawk li qegħdin jiggvernaw mhumiex qegħdin fil-Parlament li l-Amerikani jissejħu l-Kongress. Mhumiex eletti. Jażilhom il-President. Jażilhom mhumiex eletti u biss qed jiġi elett u l-Viċi President. Dawk jiġu eletti. Altrimenti jekk ħajġibu ministri huma jsejħulhom segretarji ġeneralment jew xi ħaġa oħra. Imma l-istess ħaġa. Il-ministri jiġu mbagħad appuntati mill-President jista' jażel il-min irid. Mentri fil-każ tagħna il-Westminster Model, il-każ Ingliż, jintażlu mill-Parlament, ġifieri min tela fil-Parlament. Jekk nistgħu nagħtu eżempju, pereżempju, jkun hemm Ministru fil-Parlament Malti, ikun hemm elezzjoni ma jiġix elett, allura awtomatikament fil-Gvern il-ġdid ma jkunx Ministru għax ma jkunx daħal fil-Parlament. Mentri l-Amerika kif għadna qiegħda daqsxejn differenti. Il-vantaġġ għax fil-ħajda hemm vantaġġi u żvantaġġi. Il-vantaġġ tas-sistema Amerikana hi illi għall-inqas fit-teorija hemm iktar bilanċ bejn il-President u ċoe il-Gvern immexxi mill-President u il-Parlament. Tantu hekk illi għandhom elezzjonijiet kull sentejn mhux kull 4 snin ġewwa l-Istati Uniti u jitbidlu ħafna xi kultant il-maġġoranza ġewwa l-Kungress. U dik il-maġġoranza forsi ma tkunx tal-istess partit tal-President. Allura iktar ikun hemm bilanċ bejn il-Gvern u l-Parlament. U kif għadna vantaġġi u żvantaġġi. Ħafna drabi mbagħad ikun hemm forsi abbuż
u l-Kongress ma tantx jimxi Kif mixtieq. 8 feet mal-gvern u vice versa. Ġifieri l-argument ta' dak li jissejja strong government huwa argument tajjeb, imma mbagħad ma tridx illi jkollok strong government illi kważi il-Parlament jiġi rubber stamp. Dik il-problema, il-Parlament għandu l-funzjoni tiegħu tal-leġislatur bħala Parlament u mhux għax immexxi permezz tal-maġġoranza tal-partit li qiegħed fil-gvern għax imbagħad qisu qed jiddetta kollox lill-Parlament. Iktar u iktar jekk ikollok dak li semmejna l-aħħar darba il-party whip li jgħid isma' inti membru ta' dak il-partit. Inti bil-fors trid tivvota kif ngħidlek jien bħala partit. Allora dak jiġi iktar partitokrazija milli demokrazija. Dawn huma il-problemi li għandna fil-bilanċ tal-poter. Ekku, sintendi mbagħad iċ-ċittadin għandu l-poter ukoll. Il-poter illi jeleġġi lil min jixtiequ. Dak huwa wieħed mill-poteri, ġifri għandu iktar poteri viżavi l-istat. Ara, meta konna din l-università kienu jgħidulna fuq l-irwol tal-Prim Ministru. Il-funzjoni jew il-poter tal-Prim Ministru huwa dak illi skont l-individu tal-Prim Ministru. Ġifieri jekk huwa t-tip li hu ħafna inizjattiva u jista' iktar jikkontrolla jkollu iktar poter. Jekk le jkollu inqas. U dal-prinċipju irreġġi għal kulħadd, irreġġi għaċ-ċittadin. Iktar ma tkun passiv fil-ħajja, iktar inti ħatħalli l-ħadd ieħor imexxik. U l-istess ħaġa l-Parlament. Jekk il-parlamentari ikunu iktar ikollhom iktar inizjattiva u jidisma' ma tantx naqblu ma' din l-idea tal-party whip, ċerti affarijiet iktar tagħmel sens illi nivvotaw liberament milli kważi kull darba li jgħid il-partit. U dakka anki ġewwa l-partiti tagħhom stess iridu jgħidu isma' bħala partit għaliex ma nieħdux stand illi l-party whip ma jkollux daqshekk poter u nħallu il-parlamentari jiddeċidu iktar. Ġifieri kemm huwa lest il-parlamentari individwali li jiġġieled għal funzjonijiet tiegħu bħala parlamentari. L-istess ħaġa ċ-ċittadin. Iċ-ċittadin sfortunatament ġie relegat illi l-poter tiegħu li suppost f'demokrazija il-poter qiegħed fidejn il-poplu. Il-poter tiegħu wasal darba kull 5 snin, kull 4 snin jaqbatu jivvota. Jivvota l xi ħadd illi ħaj jirrepreżenta lilu jew jivvota lil partit li ħaj jirrappreżenta lilu. Imma mbagħad qisu jintesa' bħala ċittadin ma jiġix konsultat. Ma konsultat skont il-gvern partikolari. Jekk ikun hemm ħafna konsultazzjonijiet. Allora tajt all right, mela inti ħatmexxi għax jiena ivvotajt lilek biex inti tirrappreżenta lili. Imma l-inqas ibda konsultani. Għax jekk ikun hemm policy fuq tista' tkun li tkunu, pereżempju, issa qegħdin nitkellmu suġġetti ġeopolitika li niġu forsi għal programm ieħor wara tal-lum, imma jekk ikun hemm affarijiet fuq xena internazzjonali, għandniex pereżempju nibagħtu soldati x'imkien. In-neutralità tal-pajjiż jekk hux qed jiġi kompromess b'ċertu mod, jekk il-finanzi tagħna qed imorru biex minn hawn minn hemm qegħdin jappoġġjaw xi azzjoni militari. Dana qatt jiġi konsultat il-poplu fuq affarijiet tant fundamentali jekk il-Kostituzzjoni pereżempju tgħid li pajjiż ikun neutrali. Qed jiġi konsultat il-poplu biex jgħid isma' aħna għandna neutralità, mela fuq di u di dan il-politika x'taħsbu intkom qabel ma niddeċiedu. Ġifieri, imma il-problema, again, nerġa' nikkwota Napoleon kif ikkwotajt l-aħħar darba. Power is taken and not given, kien qal Napoleon. Sfortunatament ħafna drabi għandu raġun. Il-poter tiegħek inti trid iżommu u jekk hemm xi poteri oħra illi taħseb illi għandhom ikunu tiegħek, inti trid tieħu l-inizjattiva, ħadd ma ħajjiġi u jgħidlek isma' Father Christmas ta' għandek iktar poteri. Fir-realtà ir-real politik ma jkunx hekk. Ir-real politik jgħid illi min għandu l-poter, il-poplu, qed jitwarrab
u jekk hu ma jiġġielidx biex ikollu iktar parteċipazzjoni fis-soċjetà tiegħu, deċiżjonijiet, konsultazzjonijiet, allura jitwarrab iktar u iktar. Mbagħad jibda qisu għandek relazzjoni ta' żewġ persuni, wieħed dejjem jiddetta u l-ieħor jew l-oħra qisha dejjem timxi wara dak li qed jiddetta jew tiddetta l-ieħor. L-istess ħaġa. Mbagħad qisek tidħol f'dik ġo toqba fejn tgħid ma qed jiddettaw lili u jiena l-funzjoni tiegħi illi nsegwi. Le, jekk dik hija l-atteġġament tiegħek, allura dik il-problema. Inti trid le, jiena għandi poteri u jiena irrid nibda nużhom. Għalhekk pereżempju l-Kostituzzjoni ittik id-dritt fundamentali li tipprotesta pereżempju, dejjem mod ċivili u mhux violenti. Imma hemm ħafna mezzi kif tista' inti tipprotesta b'mod ċivili, anke pereżempju tagħmel bojkott. Bojkott huwa xi ħaġa legali u paċifiku li tgħidilna ħa nibbojkottja pereżempju hemm kumpanija li taħseb illi għandha wis poteri u influenza mal-gvern, jiena ħa nibda nibbojkottja dik il-kumpanija pereżempju. Tista' anke tibbojkottja għall-argument membri tal-Parlament li tgħid isma' inti bħala membru tal-Parlament, sa mhux partit u ieħor, individu. Tgħid inti m'intix qed taqbess għal dawk l-affarijiet li qegħdin naraw li huma importanti għalina, mela ħan nibbojkottjaw tal-imod li ma nivvotawlek, eċetera, eċetera. Il-bojkott huwa b'saħħtu għax billi tmur u tipprotesta. Dak li kienu iva ħarġu jipprotestaw, issa marru d-dar, marru jaraw it-television, marru jieklu u daqshekk spiċċat. Xifieri il-protesta trid tkun iktar b'saħħitha dak il-mod, b'azzjoni mhux biss verbali u tidher fit-triq u tgħid isma' jekk intkom ma tridux tisimgħu minnha, ħan nieħdu passi aħna dejjem fil-liġi, fl-ambitu tal-liġi u dejjem xi ħaġa paċifika dejjem. Anke l-fatt li aħna stat fl-Unjoni Ewropea għandna poter fl-Unjoni Ewropea wkoll u nixtieqek tispjega kif ukoll dawn il-poteri jiġu mqasma mal-istati kollha, min jikkmanda, min. Dika interessanti ħafna fil-fatt għaliex mill-pajjiżi kollha li hemm dejjem ħajkollok l-istess ħaġa ġol parlament pereżempju. Fil-każ tagħna għandna żewġ partiti, ma immaġina li fil-parlament ikollok 4 partiti. Il-partiti l-iktar b'saħħithom iktar ovvjament ħajkunu jistgħu jmexxu le, u mbagħad jitkellmu bejniethom, jagħmlu alliances u jkollhom maġġoranza u mbagħad jistgħu jiddettaw. L-istess ħaġa qed tiġri fl-Ewropa. Għandek il-pajjiżi żgħar, tipo Malta, fost li żgħar jekk mhux li żgħar, Lussemburgu, Ċipru, u mbagħad għandek l-Istati Baltiċi, Litwanja, Latvja, huma żgħar. Ma tantx għandna pull aħna, imma jekk ninaqdu flimkien, inti jkollok daqsxejn alleanza, għax wara kollox kulħadd għandu vot, u jekk inti qiegħed waħdek, immaġina Malta, u tgħid isma' pereżempju aħna neutrali, ma rridux nindaħlu fek, inti waħdek ma tantx għandek sej. Imma jekk inti tibda titkellem mal-oħrajn li huma żgħar, aħna qisna qegħdin fl-istess baħar. And we pull together, iktar ħajkollok saħħa. Mentri inti tara, again, ir-realtà tal-politika, dak kif isser il-kelma realpolitik. Ir-realtà hija illi min huwa aktar b'saħħtu, iktar ħajiddetta mela pajjiżi rispett kollu lejhom, bħal Franza, Ġermanja, iktar għandhom saħħa, għandhom pull, għax għandhom saħħa ekonomika, popolazzjoni kbira, eċetera, eċetera. Anki pereżempju tara l-Italja li qed tipprova tkun ikolla influenza daqs il-Ġermanja u l-Franza. Għax dawn l-aħħar snin ma kellix l-istess pull li kellhom il-Franza u l-Ġermanja, u issa qegħdin jgħidu għalfejn aħna għandna nkunu isna inqas minnkom wara kollox, għax għandna ekonomija kbira b'saħħitha, popolazzjoni kbira. U l-istess argument għal-żgħar. Iż-żgħar għandhom jinġabru flimkien. Ifasslu politika li jagħmel sens għalihom. U jippruvaw jagħmlu lobbying kif jagħmlu lobbying ieħor, għax jekk inti jkollok fejn naf jien 7, 8, 10 voti ġewwa Brussell aħjar milli tkun waħdek jew 2, 3 waħedhom 4 tiqtates kif ngħidu bil-Malti.
X'inhuma l-ikbar sfidi illi n-nies iċ-ċittadini jaffaċċjaw wiċċhom magħhom f'dak li għandu x'jaqsam il-libertà tagħhom, id-drittijiet tagħhom? Jiena naħseb l-iktar ħaġa illi dan again nuża espressjoni bl-Ingliż tug of war. Daqsxejn tug of war bejn il-poteri tal-organi tal-istat u ċ-ċittadin. L-iktar li nistgħu narawha qabel forsi ma nidħlu fl-Ewropa fil-każ tal-Istati Uniti pereżempju. L-Istati Uniti għandhom 50 stat. Dawn il-50 stat jitqiesu bħala pajjiżi meta tara l-Kostituzzjoni tagħhom hija confederation ta' 50 pajjiż li jużaw il-kelma stat. Jiġifieri hemm ħafna poteri li għandhom, imma jekk tara l-iżvilupp politiku ta' dawn l-aħħar 200 sena, il-poter dejjem qisu qed jinġema' mill-gvern federali ġewwa Washington. U il-poteri tal-istati individwali qisu qed jinnaqsu, imma mhux qed jitnaqsu għax xi ħadd qed joħodhom mill-Kostituzzjoni, għax il-Kostituzzjoni ma tbidlitx. Għandhom ħafna poteri, imma fir-realtà mhumiex qegħdin jużawhom għax qishom hemm dak it-tug of war bejn il-Gvern ċentrali u l-Gvern tal-Istati. Kull stat ġewwa l-Istati Uniti għandu l-Gvern tiegħu, għandu l-Gvern tiegħu, għandu l-Gvernatur tiegħu, għandu il-Parlament tiegħu. Jiġifieri għandhom kollox, għandhom il-qrati tagħhom, jiġifieri qishom pajjiżi, qishom aħna ġewwa l-Unjoni Ewropea, kulħadd stat membru sovran, indipendenti, imma qegħdin naraw l-istess ħaġa. L-istess esperjenza li kellhom l-Amerika, l-Istati Uniti ġewwa dawn l-aħħar 200 sena, għandna qed naraw l-istess esperjenza illi l-Brussell qed tiġbed ħafna poter leha. U il-pajjiżi qishom qegħdin jonqsu fil-poteri tagħhom. U huwa tista' tgħid l-obbligu tal-istati individwali nerġgħu naqgħu għal dak li qal Napoleon. Jekk inti tħalli l-ħadd ieħor joħodlok il-poter, ħajrnexxilek ma tagħmel xejn. Il-pajjiżi individwali jrid jisma' jekk aħna għandna dil-ħolma tal-Ewropa, imma dejjem fuq il-bażi tal-pajjiżi indipendenti illi nippruvaw niddeċidu flimkien, mhux għax jiena żgħir. Id-deċiżjoni il-rida tiegħi hija xi ħaġa li tiġi minimizzata u inti għax inti kbir tiddetta inti, jew għax hemm l-organi tal-Istat u l-Kummissjoni ġewwa Brussell illi tintroduċi l-liġijiet kollha għax il-Parlament Ewropej laqqas biss jintroduċi liġijiet, iridu joqogħdu għal dak li qed jiġi introdott mill-Kummissjoni. U mbagħad jiddeċiedu jgħadduhiex jew le, jew ibidluhiex jew le. Imma inizjattiva m'għandhomx. Jiġifieri di problema oħra, anki l-Parlament Ewropej jrid jiġġieled għad-drittijiet tiegħu għall-poteri tiegħu. Jiġifieri il-ċittadin jew il-pajjiż tiegħu jridu dejjem jiġġieldu biex ikun hemm dak li bdejna nitkellmu fuqu dal-programm, il-bilanċ tal-poter, il-bilanċ tal-organi. Biex ikun hemm iktar bilanċ dejjem trid tkompli tiġġieled għax inkella jisek għandek il-bulli tal-klassi u dejjem li jgħidu u ħadd ieħor jagħmel li jgħid il-bulli. Jekk inti twaqfu il-bulli jkun hemm daqsxejn konfront, imma minn hawn minn hemm, jekk hemm bulli wieħed u 20 persuna oħra fil-klassi flimkien il-bulli ma tantx jista' jagħmel wisq. Imma jekk kulħadd ibaxxi rasu mod ieħor. Biex iċ-ċittadin jew il-pajjiż tiegħu ikun iktar b'saħħtu, irridu dejjem niżviluppaw dak li jissejjaħ id-devoluzzjoni tal-poter. Dana xi fisser? Devoluzzjoni ġifieri inti dejjem tagħti poter lil min huwa l-isfel minnek. Jekk inti tara li l-istituzzjonijiet ta' pajjiż huma qishom piramidu, inti minflok ikollok kollox il-poter minn fuq net, tibda Tiddistribwixxi l-poter. eżatt, dejjem għall-parti l-isfel minnek, u mbagħad l-isfel minnek, eċetera, eċetera. Dik hija l-idea ta' demokrazija, id-devoluzzjoni ta' poter. U mhux evoluzzjoni tal-poter li jkun totali lej Brussell, pereżempju, jew lej Washington,
Għax hemmhekk imbagħad Qed tibda narawha di, sì. żgur, u din hija, imma għalhekk jiena nħobb nikkwota dejjem miskin nikkwota l-istess persuna li kien wara kollox ġeneral u imperatur Ċek, ta' ġifieri ekku. ma kienx demokratiku. Imma għall-inqas kellu moħħ illi kien jifhem is-sitwazzjoni meta kien jgħid Napoleon, power is taken and not given. Għax din hija l-battalja dejjem kuljum hemm il-battalja min għandu poter ħaj jipprova jieħu iktar poter. Jekk inti tbaxxi rasek bħala ċittadin, bħala membru tal-Ewropa, membru żgħir, eċetera, u dejjem tbaxxi rasek, ħadd tispiċċa dejjem tonqos fil-poteri tiegħek. Għalhekk ridu dejjem niġġieldu għal dak li jissejjaħ devoluzzjoni tal-poter. Il-deċiżjonijiet iridu jkunu bottom up u mhux top down ħafna drabi. Jekk jirnexxielek ikollok ħafna deċiżjonijiet li huma iktar bottom up u parteċipazzjoni mill-pubbliku, mill-pajjiżi individwali, eċetera, allura ikun hemm iktar demokrazija u iktar bilanċ. Inkella ħadd tispiċċa kif spiċċajna mit-sen ilu l-Ewropa bil-faxxiżmu, illi totalitarjanizmu issa sejjaħlu faxxiżmu, sejjaħlu komuniżmu. L-istess ħaġa wara kollox, illi m'għandekx dak il-bilanċ bejn dak li jrid il-ċittadin u l-organi tal-istat. L-organi tal-istat qegħdin hemm biex isservu il-poplu, u mhux il-poplu qiegħed hemm biex iservi l-organi tal-istat. U forsi nistgħu nieqfu fuq da illi jekk inti tara fejn id-demokrazija tkun b'saħħitha meta gvern jibża mill-poplu tiegħu. Meta il-poplu jibda jibża mill-gvern tiegħu, jiġifieri m'għandekx demokrazija b'saħħitha.